Fil-waqt li tirrikonoxxi li l-klima ekonomika preżenti ta' pajjiżna qed toħloq opportunitajiet ta' xogħol bla preċedent u tkabbir ekonomiku li qed jagħmilha possibbli li negozji ġodda jiftħu u oħrajn jespandu, is-soċjetà ċivili qasmet mal-Ministru għall-Ekonomija Edward Scicluna dak li jixtiequ li jkun inkluż fil-baġit tas-sena d-dieħla. Il-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa talbu lill gvern isib mezz kif in-nisa u l-irġiel li m'għandhomx kwalifiċi imma għandhom ħiliet varji jingħataw taħriġ bażiku biex ikunu jistgħu jsibu xogħlijiet dinjitużi. Il-Kamra tal-Kummerċ Awċija saqsiet meta l-ekonomija se tkun tiflaħ tul il-paga minima nazzjonali u l-GRTU talbu għal suq tal-enerġija iktar kompetittiv. Dawn huma biss uħud mit-talbiet li ħarġu fil-Business Breakfast it-tnejn filgħodu. Il-Ministru Scicluna stqar li fil-budgets preċedenti il-Gvern ma beżax jintroduċi miżuri innovattivi li ħallew il-frott u se jkompli jagħmel l-istess fil-budget li jmiss. Il-viżjoni ekonomika tal-Gvern flimkien mal-istudji tal-attività ekonomika tal-familji Maltin b'kull tip ta' dħul huma fil-qalba tal-budget bit-tema prosperità b'ġustizzja soċjali. Scicluna sostna li dan il-budget se jkompli jibni fuq il-kultura illi daħħal f'dawn l-aħħar snin illi jaqbillek taħdem u mhux tiddependi fuq il-benefiċċji soċjali.